Il-kandidat għal-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija qal li stieden lil kulħadd jersaq il-qudiem biex jipparteċipa u joffri l-interess tiegħu fil-proċess li għaddej minnu l-Partit Nazzjonalista, inkluż lil Alex Borg, qal li ilu snin jagħti l-pariri lil Dr. Borg għax dejjem ra fih futur. Madankollu qal li ħadd ma kienet jistenna li l-Partit Nazzjonalista ikun bla kap f'dan il-mument, tax jifhem li għaldaqstant iħossu tradut minn Alex Borg. Dr. Delija kien mistoqsi waqt il-programm Insights fuq TVN Plus jekk dawk li ħadmu kontrih meta kien kap qabel għadhom x'jaħdmu kontrih. U propju kienu dawn l-istess nies illi din id-darba avviċinawni illi li qabbewni bir-responsabilità li ngħid isma' mela jekk qabel kont personaġġ diviżiv. Issa hemm opportunità unika għall Partit Nazzjonalista li jiġbed il-kulħadd warajh, ninaqdu u nikkonċentraw fuq kampanja elettorali mbagħad ma' gvern b'saħħtu għax ħankunu qegħdin sena u nofs il-bot minn elezzjoni ġenerali. Dr. Delija qal li fi żmien li kien kap dejjem ġew ippubblikati l-accounts u impenja ruħu li jekk ikun kap jippubblikhom fi żmien mid-ġurnata. Enfasizza li jaf ċar kif għandu jsolvi l-problema tad-dejn tal-partit u qal li hu kontra li tinbih id-dar ċentrali jew kull proprjetà tal-partit. Semma l-proposta li jiddaħħlu kirjiet tal-partijiet mid-dar ċentrali li mhux jintużaw jew każini li jistgħu jinkrew. Qal li ma jaqbilx mad-deċiżjoni tal-Partit Nazzjonalista li ma jkunx hemm dibattitu bejnu u Alex Borg, tant li qal li tkellem mal-Kummissjoni Elettorali biex jinbidel dan ir-regolament. Il-kandidat għal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li bil-pass li għamel li tefaq ismu għal-kap ta' għażla lit-tesserati u sostna li d-demokrazija titlob li ħadd m'għandu jiġi esklus milli jikkontesta f'elezzjoni interna. Qal li l-ikbar tradiment kien ikun kieku ma semax mis-sejħa li jagħmluru l-partitarji. Dr. Borg qal li qabel ma tefa' n-nomina informa lil kull deputat inkluż lil Dr. Delija. Jiena irrid nara illi aħna bħala oppożizzjoni flimkien mejdrin ikonna partit b'saħħtu, ikonna oppożizzjoni konkreta, gvern alternattiv illi ma ħarsux lura imma ħarsu l-qudiem. Jiena rrid nara li jekk il-partitari jagħtuni l-fiduċja li nkun hemmhekk, jien nidħol f'partit iktar maqut. Ma rridx immur lura għal dawk iż-żminijiet fejn il-partit kien maqsum, jiena rrid immur lejn partit fejn huwa maqut u lest li nkompli naqgħad. Dr. Borg qal li hu jemmen politika pożittiva partit li ħares il-qudiem. Għamilha ċara li hu dieħel għall-kariga mhux biss jistenna li jiġi xi ħadd ieħor kap imma biex jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Dwar il-finanzi, Dr. Borg qal li fl-ewwel mitjum tiegħu bħala kap se jaħtar kumitat tal-awditjar u qal li diġà hemm il-persuni lesti biex jidħlu fih. Qal li dan se jagħmel studju dwar kif l-assi jistgħu jiġu massimizzati u se jara s-sitwazzjoni wkoll ta' ċedoli li għalqu f'Marzu li ġej. Ippropona li jkun hemm ristrutturar tal-medja tal-partit u enfasizza li mhux se jkeċċi lin-nies imma jdaħħal tim tal-medja soċjali bil-messaġġ jasal għand kulħadd. Dr. Borg qal li fl-ewwel mit-ġurnata se jgħid kemm hu id-dejn tal-partit. Dwar jekk tinbihx id-dar ċentrali, Alex Borg qal li kif il-Kumitat tal-Awditjar joħroġ bis-soluzzjonijiet għall-aħjar mod kif jiġu massimizzati l-assi tal-Partit Nazzjonalista jimxi mad-deċiżjonijiet tagħhom.